Fost ċabċib u emozzjonijiet, il-ġurnalista Defni Caruana Galizia ingħatat l-aħħar tislima. Mijiet kienu dawk li attendew għal funeral tal-ġurnalista li nqatlet brutalment fis-16 ta' Ottubru bomba li tpoġġiet fil-karozza u li splodiet ftit wara li telqet mid-dar. Il-funeral ta' Defni Caruana Galizia sar hawnhekk fir-rotunda tal-Mosta. Kien ftit qabel is-satejn ta' wara nofsinhar li l-katavru tagħha akkumpanjat b'kortehom il-raba ta' Defni Caruana Galizia wasal hawnhekk fi Pjazza Rotunda. It-tebut daħal fir-rotunda tal-Mosta akkumpanjat minn ċabċib tan-nies li nġabru hawn barra biex jagħtu l-aħħar tislima lil Defni Caruana Galizia. Għal-funeral ta' Defni Caruana Galizia attendew diversi persuni distinti. Fosthom l-eks mexxejja tal-Partit Nazzjonalista Edifene Kadami, Lawrence Gonzi u Simon Busuttil. F'Malta, apposta tal-funeral ġie wkoll il-President tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani. Għal-jum tal-funeral il-pajjiż osserva ġurnata ta' luttu nazzjonali. Binjiet pubbliċi u dipartimenti tal-Gvern tajru l-bnadar ta' Malta kollha mezzasta. Il-bandiera tellet mezzasta wkoll fuq il-binja tad-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Anke il-bnadar tal-Kummissjoni Ewropea fi Brussell kienu mezzasta. Il-quddiesa tal-funeral kienet ikkonċelebrata mill-Arċisqof Monsinjur Charles J. Scicluna. Fl-omelija l-Arċisqof qal li persuna taħrab kemm taħrab mill-ġustizzja tal-bnedmin, mill-ġustizzja ta' Alla ma taħrabx. L-Arċisqof għadda messaġġ anke lill-ġurnalisti biex ma jibżawx. Inħeġġiġhom biex qatt ma jgħajjew fir-rwol tagħhom li jkunu l-għajnejn u l-widnejn u x-xoftejn tal-poplu mingħajr biża' u b'rispett sħiħ lejn il-verità. Eżis ġurnalisti, aħna għandna bżonnkom. Għandna bżonnkom ħilsa intelligenti, inkwiżittivi, onesti, sereni u protetti. Sostna l-Arċisqof. Kif spiċċat il-quddiesa, dawk li attendew il-funeral ħarġu fuq it-suntir tal-Knisja biex jagħtu l-aħħar tislima lil Defni Caruana Galizia b'ċabċib u anke billi kantaw l-innu Malti. Il-funeral kompla bid-difna li saret fil-privat.